l lura għall-episodju huwa tal-rokna il-lum għanna għest it-tieni ħaf ta' Daniel Kirkop għanna lil krisander Ander Ave. Tank Thank you għafna tal-level academy tal-ħallewna nġu għawnek kikolkom it-fall ta' kolmjon għandkom s t-tishtiq t-pratikaw fu e-sports s għawnek għandhom faċa li ta' jid vera zbih. u fil verta jien nifrenkwetta ħafna dal-postax Ek ma tafux so far jina dejjem nirġi n-kompetu għun sifer kif, kif dejjem n-semija. Um, uh, xtaqt, nejt, grazzi tal-għajt l-istadina. U l-għajt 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 l u l għajt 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 l għajt

Tant jina involut il-ħin kollu f-marketing u għaffajdeg ta' xol Il-imbat ma' jikollu xabditt ta' tijak. Ista' bħalmeta medaj jikollu karotza, għaut kum mekanik, u l-karotza ti' għabma' s-sawija. Zid, l-istessħaġi bħal-skarponni, jikollu l-iktar zarbunni. E, ma' ma' jim by choice, eh? mxħaġa vera, ma livera u għertit li t t t t vera L-viri em-dwajjaq naqra online. Online, li taħjir ma t-participax ma strina Għara, mbat em-em f TikTok, na għamil leksi għad U TikTok nasab, liktar ħagġ li l-għol ma m-menġbija jena, tipa f fizmin il covid għad tuwi, mux għan għod n-uzzahab. Għab għad kenna l kwarantinu u leġit ma k-kelli xiex namilat, għan n U I'm hooked. Ma' nistax? Jiena kol ċans li kol l-imbaħt jennaf morti toj li t-ja u eħkup. TikTok. L-low eħk. TikTok time. Andekit TikTok times, femt? U joġobni aċtara l-affariet li hoħġu bjom jinniesi ġvjir. Ta' emma akunem affariet. An-nejk. Ma' akunem affariet li li kunu vera vera tajbin, femt? U li għandatajbaċi l-algoritmi ja xitħob inti, għallura inti dejjem et. Eżatt, kważi zzejjet, eh? eżempju, flif li l tal-Palestina u Izrael, jgħidu. U jina nka, u jina nħob nkun fuq dawla fajet, u għanka nibdu ma kun nkun daqse li tkun għadda kif ġazzi għawara u nkun naf fuq. realizzajta kif taħdem l-algoritmi, għax morna konna leġittu, Denje. U taf kif nkun leġittu bda u jibda jtik laffariet ta' leġittu. U għad sa l-lum il-ġurnata. Jitela. Romaj dispieċini xiex għandu kontent vera sajja. Tejte, għalet, forse l Taf kif għasab kurati kollu l-grupp tal-WhatsApp. Tejte xerja l-oċċenitajiet tajjeb. Peres li għandita leġ ta' leġittu, vera nider kull, fim. Tajta, jisek ma ta' kollok il-plejn kollok il-plejn għad stijak tajta di wahda rari Għannur jellin għaddi. Jinn li s-saċ, peres li ma ta' morna Serbia ta' sabi, jinn ti kollok xeba TikToks biex jisu propaganda kontra l-West. U għetim ta' tajti ma daw għatma rajtom fħajti, għaxin naqbat ma' l-Wi-Fi ta' Serbia, l-Serbia għetittini del tal-informazzjoni. Allora, per esempio, jitnejku b'ħafna amerikani, jitnejku b'ħafna europeans li għanna għatma ma jimbaw pretendejċe ċenejdek li, li ekumur il serbija għet jitnejku bija għednejt <laughs> <laughs> ta' ma bat jisek tibda da t-realizza kif kullħat il, il- li jirċivu jisu jkun curated skont il-beliefs ta', ta madwarum. isek jisek ma tassifer um, jisek tiftaħ moħok jiedu, għax se keta perspektivi ta' ħajja differenti. Ta' social media bara moħok. <laughs> mela, mela. Meta tesa il-barra jena. U ġili kelle kalċa xok tipo biex meta sifer, meta tejt għara di man nix jow meta tejt. U e e e e e kelli, vidlu maġġurnata għaddi xnieħu ma kelli u. E Naħseb li gbar culture xok tijaj kien. Aħna morna sentaj fuq xulxin konna namdu għal-program kien jismu il-proġett. Mm -hmm fejkonna naqdu sitta minnis famuzi għara selection process insomma u ntella u mjamlu missioni u mor darba l-Ethiopia u darba u morna id-Zambia u niftakar l-Ethiopia kienet mhux xokna stifqasu bizzejiet biex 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 asċa as-timmaġina femt ġifiri jienna darba minnom kienem ziħemel xinna slu fil-post fejlum għem il-gweras fortuna Nassu narra da zimel abjad. U kien jider naqa miskin makus, tajjeb, Naddi u mej oħra, u reġġax iktar makus. U mbatin somma miet, biex ma ntaw, għax da miet, u għaqa triq, u baqem, jem. ħat ma jena xieħi, ġifid, jena trajtu, minn għamilna isu xarem mek. Rajtu jimut, le, s nafu, rajtu jimut, un bab bil-mot il-mot jiddikomponi, se, waċ fi taħsek. tejt. Dik kienek kalċer xo kbira. Meta rajt l-għol darba siti afrikana l-istess ħagġa, naħseb. Rajt darba li mort, un Tipo, bħet naħseb, jgħin get jussu. Disensitized mill-da, tajt normali l U kuba mlit li jek, u kol. Kuba, kuba f-sensi, għor, mekxħat kif tasal immaġina, ġiri ta' d-dadda, t sem ta' film, fej kullħat ikun tela, ma baqat fil Eh, tipo jisu pal Wild West ikunem. Eh, imma, mux għax memx nis, għax jisu jisu l-belt vera vera sabiħa, ma jisu tela kullħat u baqat imma għahla fi zminek. Għarret, fessru. Imma ġifi bil-karotzi, ovvijament fil-verita, għagġara, għax. Għax kullħat, tipo jitfaħ, għal-ekonomija. Eh, eżat il-kumpani koll five Star Hotels li kien koll din taħti dej gvern, film ġvi kollox vera ġrat il ma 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 jo. Ma u jest, xossa. U tibda tu għorri tajda għad nies stuck in time, back to the future, tajda ġajt wasalt. U quite, quite shocking, jeno gonna like people jien meta mort il, per jiena mort l-Izrael. U il-fat li għamilna erba sejat fuq il-karotza just fit-dezert anka dik t-tisplodil li moħi, jena, tipo għara kemaw kobor kulli Daa, morna morna xa, a, Da, um, morna biex morna ġobitxa punt fejn kol ma jkunem xi erba hotel da' U mxejna erba sijad biex morna lija, u anka tejt għaw malta tamel nofsija fi trafik tifaqa. Hey, ta' ja, ta' sepura tamel erba sijad. Għazra, għamma trafik, laqas, ġerusalem, Ija,

ndaħħa ftit. Nitkellem ma maħatiħor. Niprofa nara kif ħajna xillin ndaħħa li l-om bil-kultura ta' Malta biex tipo nara kma jena xilli xew le. Għax, u ma imrobin li jifmu ċertu affarijiet li. ċertu humor. ċertu humor. Li ħahna, per esempio, nara li per esempio l-karat li tamnu intkom fuq danu sanu l-karat li għamlu bla kondizjoni u għaffajtek. It works well f'Malta, Ma ma nafx jekk tipo dak it-tip ta' humor ma jaħdimx bar Malta. Naf li pereżempju hemm Mr. Bean għal mod kelma li huwa kara truf innifsu u jidaħħa nies. ma Mr. Bean again ta' huwa xi ħaġa tal-tana ukoll ta' mus se mmur jinnaf postijiet fej. Ja xinti jekk tit tessja, aqbad aqbad mr Bean. Uħudu dej xi ħadd li ma jarax television u affarijiet Xorta ħares deħ bħala xi ħaġa stramba, Estra. Għaxe, inti ħafna drabi tapprezza dak li kunem dorri tara. Femt, għalek t-tħak, għanka me li jisa familjali. Ġok, dejem inti ħat s-setja, ħat s-setja xinu il- jenna ħana id-dak jisma, kena mara għat taqsam it-triq, bum, diġa jisa t-tifi, ma s Il-mara ta' sami triq ma t-ezistiex. M'għemx triq biex ta' għem. Eh, eżat. Inutli, ġi mus-sepp mur ta' mer l-jinnna fl-Etiopja fuq toroq maqluajn.

Masni. Preferite? Ja, jien ma biex nkun onest, jien namel xolti, eh? Ma ħobx il-parti li s-sir il famos kell li kelli nazel, tajjeb kiku l-ideali, kiku ta' minn qabel, anzi, kont namel xi karattru fej kollok dejem il-maskra, ma jenduna bik. Tajjeb għax dikija, l-ideali. L-ideali. Għax, Kultant, anka, anka, jint bezzani ħafna kiena fil-bidu l ġurnata -um s-sni maturajt u madix tinkwetani. Imma, mela, jien dejjem da xoħdin, għafma meċħarġu ħara, sa' jifħajt, iġviri għapparti xieġob l-emmu la' u biex sekta al lira. U um, meta bdejt namel dak li vera nħob, iġviri kelli x 20, 21, kont sori, l darba park.

Imxajna t-televizjon. U dak huwa għamostru. Għalihu. Għamilna l-ewel program ta' tfal. Mini bugs. Spara, spara, within days. Ġviri, għaz days nasib. Mill lawer kien suċċess. U dik tibdillek ħajtek kompletament. U tibdillek ħajtek f'affarijiet pozittivi. Forse l-affarijiet li maġraw n-nis jenna. Jifrankalek il-parking xaħat tibda t-dobba f-affarijiet xej vera, tajjeb. Imman bat taffet għal ħajdek motiħor. Għaxin tibda t-tħossu bħala artist, s-set nejdek, tajjeb tibda t-tejt, ma do fjena, x-namel, joġobu minn nis, f s-set nejdek, bla effort. Na, na imposter syndrome, tajt, tajt in vera, daqsek, tajjeb fi xoll li namel. Le, jenti t-tħossu kekkux tajjeb jowle, għax t fim t-paragumati, Imma, ما يمش تشالنج فهمت شنو تنعي لك جيفري دي مينيت اللي انت تجا يا إيه فامو سنه تنقل هات عمل بات سي زي تو جيت ات فهمت هتكون انك تعمل لفايت بات بالموت الموت متى جاء لبنا فوق الشو سير جاي بدايه نهوص ديك الادرينالين عشان انت ديفيرنس بتعملوا شو أهنا Mankux għafik u sejtkuj u l-ennis, għallura jkolli toqba, dak l-għall-ġurnata, jinkon għammut, jinkon liktar u għedha ċitat fil-verita. Għatikollok stage, right, ġifir? Mux stage, right, jinkon għatnibżanzi, għax jinkoll responsabilta tal-lajst di għaj, tal-lajst ta' denjer. U tamun, kull minni kull involut, l-għall-xoma, kunx tafhe, da' pal-kull stand-up comedian, l għall stand up komedien illi naraw aħna fuq YouTube u affarijiet hekk u ma jtellgħu jien. The 60th, 70th version. Fim tal-ora mhux ikunu draw. Meta tiġi għall-ewwel wieħed, inti nofs il-jokes nafs affarijiet ma jkunux se Ti Inti tibda ħaċċatu ta' għamil s-sahna nam l performance ek. Un bat, eżempju, għara jitnejt li jitan kunu bdejna l-perfezzjonaw. Għal minn għadu ma għanna Patreon u koll, jek ma tafux kif titlu taħt l video għaw link għal Patreon, morru għemmek u għanna għanna esklusiv staff għal minn Patreon. Tix għedin għanna Anna Għanna tista taru l-episodju għabel. Għajti podcast ġdida jisima parla ta' bil-bajt, ma ta' jkolna fajt iktar xinejdu li fajt. Għagġu staff u għek. Li ma nistaw xinejdu għanna games ek fejn nistaw namlu ek jkolna ċertu għamont ta' Patreon, nistaw namlu xie special events, għajkolna u koll la ċess li jintkom t-sata jtaraw minn ħajkonna għestil ġo għaddu t-rekomandaw iħor. T-sata ġu il-podcast għawnek stess. T-sata s-saksu minn s u kol ka fuq il-ċet li jkonna eksklusiv għal-minijet ġo Patreon. T-sata minn s-saksu minn s biex n-saksu il-għest li jkonna għonek Oh, just all around good vibes. Ek t-ġu, taraw il-link ta' description. Thank you.

Għattifemx għetnejt il-challenge ma tibqax daqsek kbira. Imma l-mejan l menu l fatli li t-ilha fuq fuq l-palku ma tafx kif xaj jgħu għinni jizdi għalija. Jizomok naf ti t-tonegġ t-tej tal-lina il-responsabilita li n-ti għandik tamela. U li rritni li k-per tamlu karti x dabina out there, li u aktar exaggerated għaffa jidda. Naf li intkom tamlu il-wahda li n li n li taqlaw naqħit fuq fuq il itfall li huma tal-politikanti li wieħed la polis wiet nazjonalist. Ġi li li tkun għattu, per eżempju, taqlaw teddidi fuq tipu ħabba li għetit titkelmu fuq il-politika? Iktar mill li taddit għar wahda zgull li tħoss minn l per eżempju, fejqijat il-poplu. Ġifiri, niftakar konna namlu ċajt il-Labor, ta' jieb kienu fil-gvern, kien ikollna sala mifquwa. U bat għawġi nazjonalisti tinduna li għandek sala nazjonalisti. U bat ta' ma bdejna ġejjien kienet wasalizmi li timbida il-gvern, di iddur dur il-folja, ġvirin ti għetta mel ċajt u sekk għet b'daqqa wahda għet jitku ta' kontra nazjonalisti. U l il-ġurnata ġena dajem l-istess fazi, wara li tala l-labor ta' għamil, l-maġok ta' fuq il labor għab majtħa. It's not funny. Issa sallu lum il-ġurnat, għankax. Ġiraw affarijiet, Politics as I do, ġiraw na' affarijiet, ma' tant ġiraw affarijiet, li għallarż ma' kux kapaxi t-tnejja. L-affarijiet li għed fil-pajis, rilevanti għak inti x-laburisti <coughs> u nazjonalist, t-tkun. li għed t tajjeb U dak jizzulli għasad jien, ġifiri. Allura iktar mill-li mill xaħat tal-gbara tiġi fuq eku jgħidlek isma xaħġa ek, iktar innis, believe it or not. Pero kena, kena niftakar darba minnu ministru, marċi semminu Illi ħaliħ għax għadna xaħġa.

għatmadna xaħġa li miex vera laqqas ġviri. Tipont, il-ċajt fil-verita u jesħaġa fatta u inti tbiddel il-perspettiva biex turi kemmi ridikola il-fat taħħa nerħajina. U anka tiskun tkun nispera li jien naf. Għasir, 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 hemm fil-Parlament nispera li inti tirrikonoxxi fuq l-eżami number one. Nok kont taf titnejk biha x'im għandek problema kbira. Mhux sew għax qed tippretendi li tibqem' fuq Għab ma jagħmillek xejn O, laqqas biss titħaq biha l-biċċa xogħol. U hekk tinqabad tisek you need to acknowledge it ukoll tittiġi minnek li tkun taf li għamilt il-ħażin. Moshek, maħalli ħalli għax dik mal-poter u għem jibqaw ġifir. Moshek, għajli, l axħar da barrezan jax dal-fajl. Emma, mux mux dak l il-puntu naħseb li irridu nkunu maturi. Jek mux mux umma, għax mux għetni nipretendija għam minnom, imma bħala nis naħseb irridu nindunaw li għam xaġa tannik fil-pajis li t-kellem fuqa. Naħseb bħal ma' importanti li tajtis maħedik tajba

jien xo għatma kelli ċans muna għakom sfortunatament. Ma verdim bieħed, nistan istidne. Ġili, mux titnejku t-ċajtaw bil-bludjenza li kunu fuq u d-dim. Eja. U tasab li ġili marret tipo na zzejet li tipo li ma jibqawx. Għala. Ma niftakar,

U miskina kienet marida u kella, kella parroka fuqa. U għazditni, u għax għaxġi biex ta' xaxin bestija la' Allora, tista' timmaġina li jimdejt nis, hi imma essaċ ma' konxnaħ, fta' jie. ċeku. I, ditti profa ta' liwija maġara xej, etti fem. U bħanti. Ema, ma' fl-istess, hin, miksur u ddim daw k'n'is niskolla l-ġraħ, l-ġraħ, femt. U dar l-istess, dar boħra din dal-Mediterran em, o, kienem xaħf vera vera qasir, em, o, għetna id-għon, o, bil-wefa, o, bil-wefa, o, bil-wefa, u da fjament, kien bil-wefa, emma lija, tant kien qasir, kħil-jider, da, għatlu għaja, on, bil-wefa, għallim, bil-wefa, għajat, o, ong u darba mux bid-dan u konna id-din Rinella, u Rinella Movie Park, konna ħdem قلت نعمل الواي ام سي اي وننزل ننزل انت للنيز انت لشتلي طاير باك طايف وديت و... ملا انت شو اسمك جوي ملا جوي انت هتعمل الواي <applause> وجاي فلم شو اسمك داريو من اللي يعني اسمه داريو انت هتعمل لم ونندونا اللي هو بيت واحدة او اما اما تفكيف تجيو دي ديزاسترو دي دي اتنين لك تجي <applause>

ma ma mhux eżempju jiena l ġurnata li għamend program ta' television ta' tfal. Iċempel tifel. Hello! hello, alright? So kif inti, alright? Fejjat, id-dar? Mal-mami? Le! Ma Le, għax it-nejmiet Għaf kif tiġi?

Imma ka eżempju jennaf u għadam iktar għaffariet li tini Mela ħna għanna dal-karattru ta' vini. Ġifiri għara, toċu xo naqqas, imma kull darba li għamlu sketch bie vera popolari, għallura għasnistaw ma għamluħx, ikkun għabdaw l-erba ħamsa Illi dikjuta idli, il-podcast maħkum iċte namlu, fjemta. Mux bħak t-tvjerja, ta' biex forse n-femum kunċett l-kunċet. Iċvjaħna, blebda mot, da' għandek xaħat, illi vera ma nċara, ta' jeb. Imma, what's funny about it, muħiċ li ma' jarax, u għal-fani li huwa prożuntus. Ta' jeb, għax inti ma' tistax jiena, nuċċali u kol, Ma' niprofax naqla l-menju minn għal-malbis nuċċali. U, oh, bil-kontra, u oh, jaħseb li jara, jara, sewa. Imma sfortunatament, ġviri im, koll ħafna ni, ħafna ni, skolli disa serba ħamsa li dejjem jgbu li għajdu li jisma. Purċinella, nkal mokke fjamlu, għax. Ma jgħajdu l-ekx jisma jifl opinjoni ti għaj, mandiex tamelek. Għasemmek, għandhom dritt, femt. Imma level, il-sma' għanti Purċinella, bla bla, t-wagġalħat tiħor, da la l-affariet. Allora,

Għadħi għisma, dini. U forse nid-diskutu naslu għal-kompromess jek għanifmek. Għaxħen li t deċidi għattiħor x-ħamil ma ma' maħsef x-ħi għajba. Maħsef x-ħi għajba. Ġviri, mis-njena maħnaf x-ħahmu l-fuq għadħi l-us x sensu. għal menu Tejt, tejt, t t t t t t Las li jena, personalment nemmen fej jitħol komedi, mandux ikun hemm borders. Lim limitations ta' an ta' dan. Mandux, ġivir, jekk inħarsu lejn l-Ingilterra, eżempju, m'għandhom daw mitat ir-reġina, u tnejniftakar. L-għada kien hemm diġà stand-up komedi net jitnejjek biha sewwa, jiġifieri bad taste. Ma nasibx. Imma ħalli għax it tiżi bet taste, ġifir da, no, għalaw l-ħara sewwa, għal <laughs> <laughs> biċċa xogħol. Imma

Emma, zbent li għandu n-nis u d-dimu għet jitku. U għem l-udjenza li. U għem l-udjenza ti għaw, jen għandu d-dritt n-naqba d-dritt ma' n-nisimaw, xum għana raħx. Emma, ma' nistax n biex ma' jamilix. Jow naħku zaħl għet jamil xaħġa ma' donna, jisa. Għatelli xaħġa. Eħ, un bata l-lajbirek ġviri politiċi kolla li għamlu l-atroċitajiet, għax atroċitajiet jgħamlu, daw kwa rajda t-tissa. U kważi, kważi n-patronizzawum, jek it-tabib, jtik medicina ma' taqbiex miħak.

Eh, ħana ħoddi l-fuq u fuq mela. Ehm, mela jiena fejt tidħol eżempju religjon, tajjeb. Jiena nemmen li kiku Ġesu qiegħda taw, tajjeb. Naħseb li jkollu sens of humor tajjeb ħafna. Tajjeb, imma dik l-opinjoni tiegħi. Ovvjament miex ta' kulħadd. Allura, meta niġu biex nikbu scripts, il-reliġjonu u għaxa ħaġa li ħafna nisir relataw maħħa. Dajjeb, għalix, għaxija ritual, ħafna drabi, ġvi għaffariet li jintim dorri tamilom tull ħajtek. U mal-tul. Imma iktar minnek, ija li nis jemnu u kol, sewa. Allora bħal meta inti jtemmem xaħġa, mela jemlok illi bximu għattuħroċ il-ġoks minna, sewa. Issa taqbel maħħa, jom ma taqbilx, mux għetnajdu li memx, l-istess memx lok

ovvjament, għax ġofija għandi il-fat li naħseb l-nis għandhom kunu kolla l-istess. Pero ma nistax nejdlek il-li tġi inti ta' l ma darba kien hemm miswet u għamelek ekk ekk u ekk. Ekk iċċajta jgħat, għajba għan itħa, femċirit nejdlek, jie ma nistax n-għamela. Allora, automatikament nħoss li. Ikkun ċensura l-nifsi. Naħseb. U anka l-lumi anka tkun ħadzbal, jow kella għallik tasib li jow rajtu tipo ma tkun taf il-meaning taħħa at a greater point of view. Muxek. Tista tispicċa għadder kontroversi għax inti minna li kiena tajba u ma mi għallu jisek. Tijġu fistat li jisek tijt ma tajt possibli jow tajt U palissa, et li skifnarħam l-entitijaj, għedin fistat naqa ta' krizi ma ta' għal-komedi in ġenerali li jisek tejtni ċajta bija, tejtle, u fil-fat ta' meta ma ta' films antiki ta' ta' komedi u iktar straightforward fuq kollox, u jissa iktar diffiċ li biex jħorġu films ta' komedi. Għalek, għalek in a way, naħseb li ħatmandu jkollu boundaries, jek tistaqsi li, li femti li inti il-kapacità ta' comedian jew prodott tal-komedi ġifissa kunina f'sitkom ċajta, whatever, ija li inti t-pruva l-ħagġa, ġifiri dik il-licenzja li jisma ħani prova namel din ċajta. Issa taħdimx jow le, jow se jkun il-feedback ta' n-nis, ija stori oħra. Saħli jkollu feedback ħazin u tajta oħra, di mus fair enough. Imma ma naħsibx għandak kun xaġa s-setja ta' s-sve fuq għabja t-isma. Ma jistax kun għem ċajt fuq nis fil-wicċer. Forsi, ma għosni xkom tu għamela, imma jistax kolo xaf fil-wicċer, jena. U jamela. U kena minnom da' rikwess, fem t-ġifiri, ma t-istax t-deċi d-dinti għal-ħatti għor. Xiamela. Xiamela u xtaraħ. Lo għagħu ma xkollu d-dinti għal-istess, kif dejtajt inti, inti għal-nis għet jazzu ġujaraw xaġa partikolari. Allura, ma naħsibx illi ċaħat għandu jiddet ta' lek xta' għamelu ma' mirx jekk ridu n-nis id-dej u għabdu għamu għallu kwaħde ful-palk. ti' tifimaħ, bħat, tajt ma' naħseb di mux tajba bħat ċajta. Ima mux bil-kontra, tajt li ta l naħseb ma' imma x-sajju jindem kontek, bħak tajt li tamirx dil x ma' nifim x x x

35% diq demografija. Dik demografija. Sibu t-fikulta biex t-ipottir għal-taw maċajt li għuma naqtar millenji lu t-ipotġenzi, ma ta' jieġu għal-dawja u t-sibu mod kif t-ipottik għom bina għom fl-imkien sodisfatti l-udjenza li għandkom pal li hobbu għom, ma t-ieġibu udjenza għal-ġeneration li mis. Marra, jemet ħarres li jinnis beda fl-arena ta' jeb, għax il ma' stax najdlek minn jarax. Jarax u ma' jarax. Naħseb li għanna għadek il-tahli, taġ għabma ma' għanna problema li jem ċertu. ċertu. Sanzi, nu għoz ġiri ta' razempju avokat bil-għeda fej, xaħat li biħaxiex ta' jeb, tifel ta' 14, 15, għanzi piuttos bil-kontra. Li konna ħafna request id-dun nisma. Għandu t-tifra 30, jista jieġi. Għanda sinjora. Ekkil ekt kun kontent, inti t-stati. Ma naħsebx ġviri għadni nara ħafna nizzar. Jieġu jara. Jieġu jara. u naħseb jieġu jara. U nax, n-nis jara u li l-urdeni. Imma ħna, t-tim t-għana u għamu min minn 13 rruħ. Tajab, ħafna minna u għamu millennials. Li l-inna jizommu na. Into our places, femċirit nejdek ġviri ħin kollu inkun naf xinu għaddej, naf iktar mill li jinkun naf xinu għaddej. I know the retitude. Femċi li ġifiri jem kbira fil-ġenerazzjoni tija għal ġenerazzjoni ta' warajja. U li ġeja iktar ġifiri anka kif najdar, Mux għaxar fil verità għax differenti. Jena l-bizati għajja iktar minnek. Jena nara ħafna, ħafna kontenut fuq TikTok which is very good. Ta' minn nizzar. U Instagram, Instagram iktar pozi u xnafjena, maħalja. Li għetnejt jem talent jem barra, ta' nies zar, ta' jeb. L-sfortuna li ħadd ma jikkonsidra li jgħamlu on a professional level. People professional saret il tiktok Femt? s-fortuna said, sfortunatament, x'aħna naħmu fil fil-industrija ta' television daw l-affarijiet. Biex jissib n-nies biex jahdmu bis u kol. Diffiċli. Ija diffiċli, ħafna. U o... għax ma kollom xie training u ma jo għax mu ma interesat biex jiddu dik il-next step għal. Jista' jkun, jista' jkun t il li huma, jista' jkun l il-television u għax d outdated għal-ġenerazzjoni li ġeja. Jista' jkun. Jista' jkun. Um, pero, xorta memx dak Ġifiri, eh, dawru dawru xi darba TikTok. Ħatara ħafna isom dal one minute sketches u affarijiet hekk, imma jekk nar xejn tiġri fid-dinja, kull imkien għad hemm ċertu element ta' komedi. Lo ħaġa hemm bżonnu komedi, komedi jintuża r-riklami, jintuża għal kull tip ta' kontenut, ġifiri. Il-ħin kollu ħajkun hemm bżonnu. Isu universal language fil-ġurnal. Mhux hekk, issa jiena naħseb, naħseb li fil-futur il-teatru ħajbqa. Tajjeb, forsi jimbidel l-istil, forsi il teknologi tejn, forsi. Imma xorta nara li fil-futur ħajkun hemm dejjem bazi ta' teatru, issa għaw Marta, nek tħares 10 snin, 20 sena li għaddew, ftit u man fej fej jitħol komedi, femtan tanka television, Kenna ħafna drama, sumprovi, għajna u u l-kwalità tal-filming improve jew l-attur improve comedy bu Għadna adna adna me l-assess level u xa l-assess level mem hat mem hat ready to follow up femt u ma tasa baċċi domanda na ma priority za da sake present tv ma tanċi ti priority le comedy skits ek li ma hux bizzet opportunitajiet hija waħda. Imma naħseb ukoll li l-acting u għek jipreferi. U naħseb jgħar iktar futur fil-verita. Li għaffariet li huma drama, dokumentari dawk kittib. tip jgħasbu li iktar sustainable. Ek naħseb jaħsbu għax jaħsbu għax l-istess opportunità fil-verità jien naħseb jekk tħares lej Netflix nofsu għu komedi, għu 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 titfa bizzejt jien minnar ma ta ħatmur aħjar u tasal fej trit inti fej il u l-ħila tijak it-mur per eżempju. Issa taj li xaġġi, per esempio, Messi u Ronaldo, defense bejn Messi u Ronaldo, Ronaldo tajjeb ħafna ma ħadem ħafna iktar minn Messi, Messi kellu talent. Ma bati sektar Ronaldo tajt tajt dan. Alla folli ma tħanċ kien talented ma ta' kien zaħi, ħadem u stinka biex jasal dak level. Allora, un li... Ma mux għat li, għaxi jien perswas li metta għarċertu għaffari fuq TikTok u għak nejt għarra dikem li t-lom għarra dikem biex ħarġu bija kem kienu tajbin, so meta metta tkun friċ bija, jinti mux rajt ħagġa U bat t-kupi għu Għu trenta t-talent għemmiet għalla għarres li għax ġifiri

70 film fil-sena, għandu jkun hemm erba' ħamsa tajbin fis-sena Maltin. Maltin. Naħseb bil-flussi qed nofu film sub. Le le, u anka pereżempju, anka bħalissa hemm dik ir-riforma fil muzika li pereżempju radio shows ridu tal-inqas 10% tal-ġurnata tkun diski Maltin jew produced by a Maltese uh, artist li hija tajba ħafna x'anka tit you can familiarize ma l-artisti li jistu u jikbru u da, anka per esempio ma tajċ l darba li rajt tkun jgħad fil-Eurovision jew fil-Ekfete, tajt dan għafinu u taf xkapaċi jgħame. U jisa t-ixtiq li jkunem l-istess ħagġa fuq mainstream, fuq affajiet uħra. Ma, ma, naħseb speċjalment fuq komedi jgħamma. Għax jgħak taħares il-mużika l-axħar għaxħar snin, naħseb jien niftakar zmin fejja, qaslit kanta bil-Malti, ma kienek Ma lum il-ġurnata, kważi laqwa Benz Malti. U ma bil-Malti. U ma kanta bil-Malti. Għandek X-Factor, għandek jenna fil-Eurovision, un mużika mużika l ammont ta' opportunità barra il-YouTube. Ma U Spotify, daw l fari kolla, edin emmek. ċi, naħseb, on that level, we're very good. Fis-sens, ma' noħodix bi kbira, illi in five, six years time konna very, very big artist, fimmħiċim? Mimma, mimma, għajt, għajt. Għax, we're there, fimmħiċim? Emma, fejjitħoll komedi. Adna l-ura. Jistajkulli għattin ti fil-bidu, tamen taħt naħseffu. Jistajkulli li ħahna forsi għzira zaħira, l-ura sense of humor taħna. Uwa differenti. Uwa differenti, l-ura mani Jien, per esempio, metan sifer, iċċajt li nejt li sabi li huma maltin u nejt li stess ċajt li huma baranin, xorta jiet u fimt. Le, mux Imma jistak unħabba l-fat li għax naf li huma ġenerik, mux mux specifika maltin li li jenerxie li ndaħa. Imma, again, u battenduna ċaħat bej ċaħat persona li jiet ġi naturali għalih u bejn ċaħat li jisur jisfor ċaħat tenduna u jimpeżan pjek tal l-ħija xorta: ma mux at least ma jfittix l-opportunita jina kun għedin f-konversazzjoni taġobni il-fat li nista najt linja wahda u nifqa kamra per u fittixa fil-verita u fil-verita practice makes perfect ġviktar ma t-prattikal ħagġa ma kifet inti pero

Dejem ekxtaqt. Ġviri, nsa l-linja tal-arti, mbaċa ġal-verjani hugost, jgħalli kollok, koll mautara t-zviluppata, jgħib, ġviri, u l-axħar, speċjalment, qabel il-Covid, tant konna s tajjeb bħala kumpanija f u għaffariet ekkri konna, l-għandeċi d-dajna kważi kważi fu għu television, għu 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 Krejna l-Halloween, krejna ħafna affarijiet differenti. Ija differenti, so għam li mill-li jenna fett min skrif mill-li jenna f fuq television. Għax ovjament, jitħol ħafna elementi oħra li jessax u artistiċi, so għam, ġviri jenna fett id-dilja ma' saplajer skola li kollok bżon. Trit tara illi għandek innis Kwalifikati <qually> kind of biex jamlu ċertu xogħol jien nafek għandek il-barriji kollha titgħod tistokkhom. Eh ħafna xogħol. Imma naħseb eżatt eżatt mbagħad bħal ma nagħmlu affarijiet oħra, li l-ħaġa li ħlom xi ħaġa. U tara Obata... sir tajjeb naħseb li hija rewarding ħafna. U għal dik tagħmel. Għal dik għall-flus ukoll. Imma l-flus issa mhux li dan ġew minn dawn l-affarijiet ċdjem moru ta' jiefemt. Ġvjeri, neħdu big risks fejjefu daw daw l events s fil minet għamilna Santa World Ġvjeri, għon titħolġu, tindaw minn ġow għandek il-villax kollu ta' Santa, ta' Santa Claus sabiħa ħafna. emma t-lefna l-ruħs. Ġvjeri, mux kollax, kolla id-dim. Ja, għalija għad-difiċ, jien għalija għad-difiċ, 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 għad-diċ, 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 għad difiċ għalija għad difiċ għalija kif ħan għamil flus u kif ħat l-esperienza. Tesprimi rruħek fil-lef. Ja, xini kun nishti li dak li kun, benzam jenna f-semmejt fira, fira, manka tajda, jisa xej. Xej xej ta' bada. Ta' Imma l-istess, ġviri għan s-sinet l-għula, dom naraw s-sinet u kif ħan ġibu għaktar. Illi ma' diffiċ li ħafna biex ikollok best of both. U jien per eżempju għatmarajt il-pjaċir il, il tal-kunċet li, li t-mur fira, għaxi se għatmur biex tonfo. Tipo jien li għax per eżempju għom il-messiri, il-darba jmorru, jmorru kważi kull fira li jem jizurru. Im, im, Fimt, ma nafx xxaraw, la, tipu kiko tista t-spiega, t-spiega li. Et kem għandek zmin? Jina għandek 23. Diki, ju, xist mur ta' mel-fir għandek xikollox online. Għalek. Li jen bħalek, eh, bil-i vidorna u fuq di, ġviri. Le, ma jek, eżempju, il-fira. Naħseb li inti tħares li għabdak il-mod, eħ, naħsbu minn fejni ġeja, xinti ġi li mort momu kom s-sirak u d-dajat.

u 15-16 isu ma jkun joġ bok li Xejn, nisa u l-ħruċ. Tajjeb, u ġiri għaz daw, kek u d-dum biex t-ranka Stat ta' negativita, stat ta' negativita. Imma, anything li experience f'dak il-periodu, danu għal-periodu, fej ma t-iċtiċ iktar mommokum s-sirek, tajjeb, għax għattarak tikber. U fl-istess ħin,

U n-nota, għax naħseb għalina l-entertainers, hija liktar eta diffiċli tu pirstu. Nejlit, fimt? Ġviri diffiċli għafu, mux għal mux jen bisnej, ta taġvi artisti gbar illi ikollhom il-followers tal 14-year-olds, 13-year-olds, 12-year-olds, imorru għal-koncert, ġiri kunu minna l-alkohol minna U għu għu 15 għu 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 l għu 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 ma Continuous energy minnom Ezzat. U jien per eżempju najt minni jien għandek u ġinti għandek dik l-leta. U vera, per eżempju, la i tal-ħom, għalija tal kun, sawa. Imma bat, meta nesprimiru jien najdila daw daw laffajt li għattismajnti,

Laqqas. Survival, survival, survival! Anyways, ta' Li ija, ma' ta' esprimetru hedja di, għabba ma' t inti kienet t d d-l-loba, u tipa konni il loba jina. U tipa, tipa f ma' b'dixja jikonnekt jaw li jina kont kapaċi n l l li l l l U tipo, askel bitni fuqa, sa tipo, di ek tiġi t-kellimni fuqa, nidil għar kem fuqa. U anka diski, diski li t-hopi, jiena, tipo, għanda Instagram. U meta t-tfa ritrat, t-tfa bid-diska maħa. U sa diski li t-tfa, ej, nismaxom jiena, u nejt, jow jiena għadni għetin zom kurrenti, jow kella t jiet t-fittax validation minn il-gbarat. So jima sa nifem flim statijat. Ma dak is sabiet tal-ħajju, dak il-sabiet tal eżempju, dġa jgħaf fi stadju, seppax jgħaf nofs ħajti, eżat, ma nafx ma taħdis ma Emma dġa etnej li kien jgħidom mis-siri, fimt, ġvjena ma taħkun zaħdin, għun zaħdin, għun zaħdin, li zaħdin, demi zaħdin, għun zaħdin, ovvjament bil-posti għaj u għek, s-sitnaj, femte, ja, da un xow, u dak il-ħin li tajda, tajda, postrina, dik li għajda messi. Ġviri kollu ma sinjali l verità differenti kemm aħna differenti bħal ġenerazzjoni xiħin u kif ċab. Kwaħti ġejġi l Ma nerġaw nadhom l-istess affarijiet, just il-teknoloġija u l-affarijiet tad-dawra jimbidlu. Ja, Timaġi per perza fi u jkun xie kejfman, jgħid li maħħallet id-dawl. Ema ċert li kollu ti għaw għal kejfman, jgħid kollu xaġa li d-dej. Isma maħnaqtu xiktar skurri, xaġa xandu l-ferret jgħam li d-dawl. Jgħid fi t-toilet maħħallet xie, maħħallet xie, kartoħ rastra. Which is. Come to think of it, fair, eh? Il-pattern zemmu, ma jisa, il-template u just ek-treat jo fija, u some point in time or not. Em, yeah. e, quite quite funny u koll il fat li kifadna. Li em, nishti nemfisa, nemfisa, xaġoħra. Kiku kellek tazen, sawa, so, bej directing u tkun u il-stage. U tkun u il, il <laughs> tkun park sawa, so, bej directing u ddim il-park. a per esempio, għalla hop u u dim kun karma nkun naturali. Nħobb iktar il-setting up lin in kellem maħatiħor n-rranġu dal-post, n-ġip il-nis u il-production aspect iktar mill-li u dim kamra Don't get me wrong, I love both. Ma Noktar- iktar sottisfazzjon li jgħakxwili wasalna u għamilna dil-post mill-li jgħakxwili il-returns fuq social media u għek għax hemm dom il-television, għax bil forsi li t-nifridom, l vibe kompletament differenti. it television nasa fezzat t-zabħalek, jiena persona li nipreferi xol kollu ta' wara l-kameras, ġviri bil-direction, bil-production, Kollox xoġobni, jisir wara għara kollu xoġobni bil-mod kif jinxtel id-dawlu. Minix tajjeb Nofsom, ma ta' prezza xoħ. Ma ta' prezza u fl-istess ħin. Joġobni, ġvir niħu għost nejno, ma' zembi s-setja u d-dawl, fimt? għost da' sound nkunna f-xnu jgħamel u għek ġvir. Għamel, kif jgħajdu u l-għaw, kun ti t-zajra tit s-sewa. Pero, dak t tip ta' xoħ joġobni għafna. U, um, um, il direction il direction Speċjalment mill-parti artistika, inħobna mela ħafna, ħopna mela ħafna u naħseb li jena tajja pali għaw kol, inħosni li jena in tajja Però meta kol. Pero, metan television għal-qoddim il-televizjon, unbaħt mill-xoli kolla li jem. <laughs> metan iġi għal-pal, kimma, kellek ma titti għaf, u t-dereġi, ġvin it-nej għamiltom. Emma, em, ma naħsibx li huma paragonabli, tajjeb. Għax inti differenza meta jgħaf fuq park li park mandex il breaks sa' reklami u dawla l-affarijiet inti t lat għandek si nofs play, sa' tej play, għaddej. U timxi. U inti ju ju a karakter. tajjeb, fil-kastana terġa, hemm dik l-adrenalina illi dik il-ror ta' nis l-affarit l-affarijiet illi dik t-ġi għedik tal U għedik t-għedik

ek gona mort opportunita li nista noħroċ u ek noħoda biex nejt tal-inqas em ċans nsib storia minna tipo t-ġri li out of coincidence u nista najt l storia fuqa. Ġili tejt opportunita per esempio ma tkunx daqsjek tipo te imħedġe xalija e ma tejt xifu għan għamela xorta biex tiħu l-esperienza biex tista tejda fuq il-park. Eh, għamilt ħafna s minn daw, ġifi. U t legali, la. Ma, Eħe Ara jien regħettir, ta' fħiġni regħettir għaw fadda l-affarit antiki u għaffarit. Għaret, għaret. Ġifini mobile u t d-ġili darba minnom, darba minnom, Kona għaf il-sakra jenu d bdejt nurieħ, d-dill-istand, d-dill-ep, ma ta' sepxie għetnik għandi di għandli d dill Li naħseb toħroġ mal maħal Microsoft, għaxħaġek. U s naħbib għabel k-nisim maħġħaġoħra x-wunder list jo xaġek. O U eżempju, għara unnek għandi t ta' id li kuno ġewni. Imma jek nitlaf il mogba għafidaj xaħat jajdamni u bżat. Dawġi bżat. Dawġi bżat. Dawġi bżat. Dawġi bżat. l bżat. Dawġi t Dawġi bżat. Meta għetħan iġġu biex namlu xoħ, il-li xafen għalfenku għedzew fija. Għaxi ċuċħati li tikteb. Eżempju, Esempju, f-tietilu, hriġna b'l-ideja ta' xoħ li għan namlu f-Marzu. Ta' jep, maħiġ naħod l ok biex namlu l-ek reklam. Le, le, l-għal, 2020 t l-għal, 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 l fit televġin namlu x 20 sena x-xos, ġivja bdejna fit 2014 u s-saħd dijela f-2024, inkun għetna l-20 sena illi bdejna namlu l-comedy x-xos, f-malta. Uċta għna namlu x speċjali, uħaju għna namlu għaffarit speċjali, ġvili, fostum għna mprufaw namlu daċċejta dokumentarju fuqna, u ħamma għini, u għandidin nofsi d-djeda kif nistaw namlu naqra k'u lek. Immi minnek, eżempju, riddik xaħġa, għajt, istra 20 years, nistaw namlu 20 years, ġviri, u naħseb, u naħseb, u naħseb, u mbatt id-deċidejt, s-sej sa' jkun li t-ġitara, l-ostra. Emma deċidejna illi namlu għen award ceremony. Iġviri għahna għan i-premjaw, jenna f-karatri tana. Ilo sa' oċin sena fim ġoċu ġoħan, eżempju, maħ omġe għor. Ovvijament, affarijiet oħra wkoll. Imma ġifieri kultant li dejat jiġuk minn armatijiet ta' kulju naħseb meta kun tagħmel ix-xogħol li nagħmluh naħseb trid tfittixhom ukoll xi sewwa tagħmel illi toqgħod tgħid tisma' ngħaddi minn hemm ma' ġdid tini esperjenza. Jiena hemm xismu, smu għandhom podcast ukoll u hemm YouTube channel jismu jastiri, ma nafx. Jina, fil-fat, jina. Dikif kif vera l jina. Daw għandhom dal slogan li huwa seeking discomfort. Jep, jadit ta' tal-ħwejja, xukol, desħaw da' survive u kol. Em, l-lum kibru saru enormi. Emma, dis-seek discomfort, illi jinti mux tibqa fil-comfort zone tijak, naħseb illi dikija li t-determina kem persuna jasal fħajtu. Naħseb jina nemmin għaw kolla, xina daw jessaj jini xie fuq l-narħom u koll dabli video vera nibda nejt. Wan kan ħu id-dijat minn, jina per eżempju għandi id-dija So xkem għan għamlu id-dija per marru fil-airport ta' Malta u nsaqsu għom innis biex jisċulna tiket. Da, u l-kompetition id bejn bejn bejjien Kori u Jason biex jaraw minn liktar imur il-bot minn Malta. U bat tipa dik il-weekend, bat ħalla sentilura biex tġilura. Imma il-kompetizjoni edha biex t-konvinċi il-persuna. L-għolanda kompetizjoni biex t-konvinċi il-nista l airport ħallu konti firmi għafu. Dik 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 bar Dik bar Dik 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 U il-Maltin giving,

Għax kik u l-kontent kik u pres namlu fuq il per eżempju. ma il-Maltin, ma nafxek, jow l-udjenza tħana jenajdu l-udjenza tħana, xa l-da, Ma nasib li u ma mux l-esti, maħniġ girja biex namlu da tip ta' kontent. Mux prova tri prova dikki jassik diskomfert. dikki jassik diskomfert. dikki jassik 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 jassik

Anka l-esperienzi ħżina fil-ħajja u ma. Titallem minnom. Tanti, dment li tinduna li kien id-dess mux t-ġa u t-ġa U xek, u xek. Għal meta jkollok xie girlfriend jew xie boyfriend. U ġelek t-daj. U ġelek t-daj. U għu mbat fl-axħar teħles minnu għara xie sena sen t U jisur. Għu mbat prova ma ta' minn xie stess bal. Imma għu minn jħagħi ma li stess tip ta' person eżad. U xek. Jow t-ġa ta' għal. Jow t-ġa ġumur. Dikki li li, li tipo l-axar l aħar pis, sawa so, um, il-futur -il tal ta comedy f'mal sawa so, em um, di din sasjal il kull li fil-podcast tana għaxin hop nara l-perspektiva ta kol meta jiġi għal da xina tipo insegwa għafna comedians barra minn malta u għafna minnom der concerned li em chance li għasuma il-karriera ta' għamim ċans tijaf. Għabbal fat li il-climate hija differenti minn fej kienet qabel. So u ta yeah. ma jixtiq uxja dattaw biex jisom jinaqsu il-talent taħħom. Taħseb li jem xaħġa ek f'Malta. Li għetti ġri palissa. Għax per eżempju, ma tantx tara għabbe kontra simpatiċi. Jo, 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 tara ħafna tipo l-gawden, so għek tipo kontra xawżik tar mill-li għaw palissa. Palissa kol ma ek minn is-serie zbal tipo comedy show da u Spettur Leonard. U dak biss, sa fejna fi. Eh, għet nitkan fuq televizjon, ovvijament. Nġan eħle, għek mur TikTok. Eh, l-affar. Għasab ħafna me top comedians tal-lum. Elbo, elbo, l-emek. Għifin ta' lum u l-mistoqsija li t-istaxi t-għajt. Ta' xjan biħ, televizjon me ta' għandu jennaf 50k, 70k, għet jifollow jgħaw ċtambieħ, tajjeb. Jiena l-unika ħagħa, illi forse ma nifimx fija, illi jinti ju kan't go professional. Professional, mux eħse, għax jina, xortan emmen li għagħda għatirna xilujħat 70 ruħ, 50.000 ruħ, tajjeb, u daw il-50.000 ruħ, he has a following, tajjeb, jo xi has a following from the professional side, she can live quasi minna dil bicċa xoħra, xun bakit do dhe sponsors, <laughs> do la fari, jib shimot. you can make a living. I miktar minnek, iġviri, anka, l-lum mobiles, jisom jamlu l-istess bix ma jidlex aħjar kur tam l istampa tal kamera il-mobile tiju jad minna. Pero, pero, at the end of the day, il-kamera edhem bix tam xoħl tal kamera fem xiritnej li kif dejtejt inti, il-behind il the scenes taħħa aktar ma la tripod għed f-posta u daw l-affarijiet li għed nejlek jena tkun ħasra naħseb jek jintilfu il life comedy shows, stand-up comedy, jek jintilfu daw eh, li sitcoms sit bil-Malti, għal-ħarsi jintilfu, fimt. Għax eh, Naħseb fuq parti mill-heritage tagħna u'jerġ' tagħna u xi ħaġa li vera ħdimna li aħna eżempju għax jiena ma niftak imma meta kont ma niftakax li kienu hemm il iwa tajjeb kneħulhom il-kummedia ħamna l-kummedia però nassu li anke per pantomin jew hekk dak it l-iktar li kontra. Eżad dak minnhom għadhom jeżidu jeżistu wkoll naħoss m'si kienet iqalgħu daqqa' ta imma ażem il ma konx ta' da ġviri, kif kibru ċertu għatturi, spiċċaw, mis-suq. U bħak kienem mis il-ġenerazzjoni ta' għana, ovvijament, u nasib bla kondiċin kienet l ewwel forma ta' ġabra ta' atturi illi qed jagħmlu xi ħaġa li close to stand-up comedy tajjeb u sketches u xnafjen, u kienet well done ukoll tajjeb u għada well done. U, u well e, mbagħad um dejna noħolmu bċaġa fis Fissens, imma naħseb għamilna zmin twilu ma' kien klassi għalina u kol, naħseb il-ġiri tellaw xie xow, su għaffajde, pero u minni missu, pero tot taħseb fuqom u ma' noddon fuq it wahda. Ma' Ja, jen nishtiq nara ġenerazzjoni tal-lum. Jamlu xie ġela u bċaġa li taħi, wow, fimt. U barra minn Malta jisiru, ġiri, jgħal kwistjoni ta' Malta biss il-bicċa xol.

biex dejjek actually dejjek. Uh, Li komplu għaddej. Ġi għanna, eżempju, jennaf mana Matthew, il-pini nejdu għana, bamnir, xor e, for Pinocchio. E, emma, ġvjir da, il-u mana xe t u dġa bada esperienza xoż, u tkun ta' full persona, he's promising. Yes, jamb. Jamb.

Eżempju, jien naf, kieku jien xnaħmel, jek vera, jieħdu gost. Inti dem jaħseb kollok l-artist illi tammira. Tajjeb. l ħaġa ħagġa niprofa nsegwi kem jistajkun il-tip li l U jiddependi x-il-fejt x-tiqt mor, jek t

nisfu għana id-dej ma' nix, jina għamel dik ma' kom, nix dik ma' kom. Tajib, it-tieħċan s-sildak li kom. Imma, di minnet l-ewel darba li ma' jurinix li speċi. Ikun serju fuq. You give up. Issa, jekk minn eti prova jenek, you give up. Speċi ta' inti taħdem għalli għaw kolu. U l-lum għaw ħafna ħafna biex taħdem. Ġifiri, kif dejtejt inti għaw kol. A solution Em start gaining an audience li inti tajt mara. Mela, il-lejla ħirġin ma sħabi, ta' jifħan kunu ħamsa sitta. Għan i-prepar erba ġows għan U ti fuq sħabek, u taf li ħadmu. Mela, diġab dejt għandek dal erba ħamsa. Jaħmu. Jaħmu, mbatt t fuq il-familja. Eżat, eżat, sa' kem jien naf, mbatt l-lum għawol, jiena għazin tal-banda jgħamel xow, dak jgħamel xow, ġifiri, inti t-involvi ruħek. U You وتتمel. need to put yourself li da u. U naħseb fil-linja ta' għana, importanti ħafna, li ma t-iddej għax ta' għannek. Le, diki. Ġifir inti, you get better, iktar ma ta' għannek. Ġifir inti, l equation. Um, uh, o li tkun li, u li t ta' għannek, mm. basically li inti t-rekonox li tajt Kif u għajta ċajt u. Kif maħda ħat. L-għallu, dawk ma l-okward like uh, uh, -lo -daw moments ta' ħajt, għasab, jek li għaffari fħajtek, u ma meta n-nies jahdem lajnek, kun tajti l-omek u tisma dik il-ruħ. Xinu ma ar Meta tajti l-ajtek? Meta tajti l-lajn u għabma jifmu? U kelli. Li fera nasab, jina li jena nasab vera kiku taffet għan, je? Li. I would learn from it, jina personally, tipo, pers li n-kompeti u kull ħaġa jek nitlef jin telfa dejjem niprofa nkun analytical fuq hawn ta għal t xlief u fajtek. Allura naf t tfisser li ta' qajt u anka l-fatt li pereżempju to build up momentum u tipo biex da tot ta' ħajpi lilek innifsek tgħid li da ma fih xej u bat isek ta' qajt għax tkun temmen fik imma u jkun at that point ikun aħjar minnek. Innejtha kompetizzjoni x'għahrux għall l-istess sħaġ, l-istess sħaġa, ġieri fid-dinja tagħna sab iktar hemm competition minn kwalunkwe ħaġa oħra sewwa. X inti dejjem ħassib li huma aħjar minnek. Dajeb, f'flogħba it's easy. Għalx he hemm software li qed jiddeterminaw jekk intix aħjar minn u jew le bil-kapaċità F'il-dinja ta' hija jgħak ta' perception. Ġifiri, inti ġili tħossok għajar meħat tiħor, biex inti kideja. Form 1, form 2, għanek, daw ma' għaffarit naħseb, u ma', na o, o, ma importanti għu għatifem. Konti mmur għal-knon nam, namlu nam playlist għu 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 auditions U għu jazer U kien jitfani xaħġa li jibqa minn daw li jibda jamelek id-dur. Eh, ba' ħana id-għek għamlu sanam għet namlu skroċ, tajjeb. tajjeb. U jien kont għalija għet id-ġor il tabut it was esma la' għalija fil-play, dik la' għalija fil-play. U bat għalla rrit, kważi tlet snin, erba snin minnom, dejjem jow kunem li id jew kunem xaħat li U dejjem jiena replacement a replacement a replacement Imma replacement ta' partijiet tajbin. Allora li li format nibtal imot u manjera, li jien kont mhux talli kont inħossni tajjeb daqs il-mejn ektar. Kont inħossni li jiena kważi kważi aħjar minnu għax jidropja minn jidropja mill-play kapaċi nagħmel. Qed tifhem? U kien qed dejjem raxin rulett, ġifieri darba niftakar play waħda mhux wieħed, ġifieri llum qiegħed dak, la daqiegħed lieħor, dak qiegħed da, tifhem daqshekk kont ki, dak iż kont iżar illum ma niftakar fucking xejn şey, ġri Imma dak iż-żmien kelli Imma li li format li motu manjera għax ma ċedejx l-armi u għax emmint fija nnifsi tajjeb, uh, aħjar. Però jekk tħares li fajnejn min kien ta' tajjeb. Dejem kont the, the sideline, ġiri ma konċ għali jħtajjeb taqs l-għara. Ix jitfak ma l-għu l-emmek. U dikija l-sfortuna ta' xoltani u l-fortuna u kolax x-naħseb illi jinti d-dem xie ma' perception ta' għattijor. Ġiġ għattijor jiddeċi jidi. Ek menti xta' d-għu. x Tudet level jow. Lessa kem menti x għamel your own thing. Dimmen t-għattamel your own thing, you seek the discomfort. Ġadda

Għanna, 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 da xow li għedim għadnum palissa 40 sena, tajjeb, u naħseb it's one of the rawest performances li għattamilna fħajietna, ġifiri. ġviri. Um, Morna ħafna on stand-up comedy, kważi stand e, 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 u għakollu stand-up comedy, daħħalna xie karatri l għemmu law, pero mux mux U għarro ħafna ġifiri, literalment jina, u għetni t-kelmu fuq l-esperienzi li t-addimin meta t l-40 jekkat kum maġek t-u x-tarawna weekend għan għan il junior College għan weekend d-ammek nisteden l-jel komit nej u koll ġe firma għadna ra-bordi għawda l n t t thank you afna thank you afna tal segwajtuna